Il-fatti dwar l-iskandlu tawdex huma ċari, iżda l-Partit Nazzjonalista qed jibqa' joħroġ b'ħafna kontradizzjonijiet li jkomplu joħolqu aktar nuqqas ta' kredibilità fl-Oppożizzjoni nnifisha. Għal dan id-deputat Mexxej tal-Partit Laburista Toni Abela li nnota n-nuqqas fil-midja tal-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil minn wara li ħarġu l-aħħar żviluppi dwar dan l-iskandlu. U aħna nemmnu li is-sitwazzjoni jekk mhux se tiġi ċċarata malajr, se jkollna sitwazzjoni fejn nista' jkompli jistaqsu imma għaliex Simon Busuttil ma jridx joħroġ u jiffaċċja lill-ġurnalisti. Il-Partit Laburista qal li saru sitt żbalji ewlenin mill-Partit Nazzjonalista minn meta feġġ dan l-iskandlu grazzi għal whistleblower. Ewlieni fosthom il-fatt li l-eks Ministru tawdex Giovanna De Bono ma kinitx sospiża għalmenu mix-shadow cabinet ta' Simon Busuttil. Apparti minn hekk meta ħareġ il-każ, Chris Said u David Aġus ma qalux mill-ewwel li rċevew email dwaru, filwaqt li meta sar magħruf l-email li rċieva Chris Said dan ma rriżenjax. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef fakkar kif il-kuntrattur kien indika wkoll iltaqa' mal-Kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Hawn staqsa għaliex dan ma kienx iddikjarat. U għazit jgħid li f'dan il-każ qed tispikka l-inkonsistenza fih dan il-Partit Nazzjonalista stess. Nemmnu li Simon Busuttil reġa' falla test politiku ieħor u fil-waqt li qed jikkampanja fuq il-pjattaforma Nagħmlu Differenza, iddeċieda li jinħeba u flok qed naraw id-differenza tkompli tirrenja l-kontinwità li kien hemm fil-Partit Nazzjonalista fl-aħħar snin.